Fil-program profili tal-lum ser kunu et nil-taqaw ma profil partikolari forsi rinomat għal program ta' kontroversja jeneg du program ta' diskussjoni kien joħlo u kol numru ta' kontroversji f'pajizna u kufu diskussjoni fuq fom kol ħat. Eja insegu feature dwar dan il-persuna un bat waran il-taqaw wa ma l-profil in nil-diskutu kol numru ta' temi. Il-profil tal-lum huwa Joe Azzopardi maruf l-aktar bħala Peppi għal hemm xi wħud, lu waħda għadhom msejħulu Joe jew Joey. Twieled fl-1959 trabba l-Florjana bil-laqam tal-familja huwa tal-lakox. Mżewwieġ l mendi Mikallef Grimo u għandhom tifel bl-isem ta' xandru. Peppi għat għall edukazzjoni tiegħu fil Santu Wistin f'tal-Pjeta' wer li ġab diplomi fil-ġurnalizmu, komunikazzjoni u xjenza politika mill-Università ta' Malta u bħala wieħed mill-ewwel impjiegi għamel xi snin għallim fil-kulleġġ ta' Santu Istin f'tal-pjetà billi kien għallim tal-medja u ta' drama. Fis-snin 80 kien attivist mhux ħażin fil-ġlieda l-Libertà u l-Ġustizzja u fatti l-kriżi politika ta' dawk snin ġalitu ikun attivist mod psaħtu fil-grupp tan-numri. Il-ħidma fil fix xena politika mo feċ billi bis kien attivist iżda Peppi u Kol u għal kofondatur tal-Alternativa Demokratika dan qabel ma din saret uffiċjalment partit politiku. Peppi kien l awtur u producer ta' sensiela televiziva satirika Aħnaħna jew maħniex fuq TVM fl-1988. Fil-bidu ta' snin design, i fuq TVM il-programmi bi-respet kollu u ras imbras li fjom kien jintervista diversi personaġġi maltin. Għazzoppardi u għakofondatur tal-kumpanija ta' produzzjoni televiżiva Where's Everybody, il-kumpanija ġitim waqfa fl-1999. -19 -19. F'April 1997 -19 -19, beda jippreżenta Xara Bank, program li ba ix-xandar fuq il-PBS sas sena 2020. Għal dan il-program Beppi baqa rinomatu miegħu ġew rinomatu wkoll xi frażijiet bħal pereżempju fil-qosor. Dan il-program kellu impatt mhux ħażin fej prattikament serva bħala pjattaforma ewlenija ta' diskussjoni fuq ix-xandir nazzjonali. Peppi prezentaw, u prezenta kol l-istrina u kifu kol numru ta' maratoni li siru briz dawk fil-bżon. Insomma, Peppi għazzopardi u persuna li ħafna jafuħ fi xena tal-medja u l-ġurnalizmu maruf bħala persuna li fuqtiet jaf ikun kontraversjali. U jiena l-ek ma nemmix, jien nemmel l-infern jekk jeżisti wa vojt. Għax ma jistax ikun li da Alla ma dakx nem m'għandix dritt nemmel hekk. U jien nagħmel it-tajjeb, nipprova nagħmel mhux għax l-infern, għax it-tajjeb huwa tajjeb u nagħmel. Iżda Peppi għandu l istejjer tijaw l-lum sejden naftit dwar xik konsisti l-profil tijaw u sensiru nafu affarijiet dwar il-personaċ rari u għat maħarġu fil-publiku u dan sensiru nafu minn fom il-profil innifsu. Il Wara dak il-feature dwar il-profil li se mana Mana lejla assa mana għanna il-profil fil-persuna. Insallim Peppi. Insallim l-ek, u t-telespetaturi. Se nibdew mill il diskussjoni għax il-ħin dejjem ikun kontrina. Kif nibdet l-ideja tijak li n kun

Um, u dejjem kont nibżax kont darba rajt il-Afganis jitilqu biex jiblu d-dinja. U d-dinja tibdelilhom. U dejjem kont nota tilmodom fi matif ma tmux tiġri lili. Naħseb dik ma Pero Però jekk tinnota ġifieri bħala palalim kont qed nikkomunika. Jien profondament it-teatru fejn konna nikkomunikaw. Jekk kenna tal numri konna noħorġu bit-teatru ta' triq, konna nikomunikaw. Aħna għandna jew maħniex issa tela bħala komunikazzjoni. Allora, xara u kol kim mod kif mux ni komunika jien, imma joffri spazju biex i komunika ħattijħor għabel xarabank bank l-esperti fuq televizjon kienu jitkelmu ma biss. Fi sem il-nies jajdunna xa ma jħossux, u xriċerkanna u xarabank naħseb daħħalli l-idea li inti espert u validu jen istudjaw xintajt. Imma n-nis li jittitkellem fuqom, xalli jitkellmu. Ħallihom jiċċellinjawk, ħallihom jgħidu li vera jew mhux vera. U dak kien u għalhekk kien qala ħafna polemika għax kien hemm resistenza minn niesil li kienu jkunu huma biss Idaw li għajdulna madhom fi kif naħsbu u x'naħsbu. U kif daqq li-tiġi t-tifla tad-divorzjat u tgħid lejn m'iniex. M'ħiniex ħażin dak, m'għandix il-problemi li qed jgħidu. Għaliex kien għedut għad-dipreżib, huma m'għandhom problemi, li m'għandix tajjebna. Allora għallu għadik il-ħagġa, għim kienet t-ċellinġi għom. Peppi, jent fuqsu ħanin semmi taħna ħna jom maħniġ naħseb jekku sejz, bali għadda kien l-ewel program tijak li jinti partijġipajt fiħ. Bħala nis li għara kolis konti t-partijġipaw, faħna ħna jom maħniġ. Tħos kom li forzi konti revoluzjonari fil-fixxandir għal-pajiz? Na, kien l-ewel program satiriku li għad kien għafu il-televiġin. Għu għidi f'dak il-sens, naħseb li kien ċaġa, niftakalli Fiż-żmien ġvida kellek il-partijt kem sejħ laborista li kien fil-gvern da żmien għax ma kien laborista ġej. U da żmien xandir, inti ma tistax timmaġina, jistaj kol xie kamera menn li għet jifilmi għamna jgħafu x-senajt. Ima xandir kien kazin, kazin, ġviri, kazin ta' partijt fil-gvern. Kien oċċen, ednaajtil-jiissa jewmi ta’kie hemm min nazzjonaliistitik il tal n-uwartużlim ma dakin tal g o għajdekkżempju, ma bidaw -ddiċidedew ta li tal-oppożizjoni ma j se jħulux bismu. u għablu xur jgħdu il-kap tal- opoizjoni u ma jgħduux g qedfenkatak intikgżempju. Noħolġu niprostaawna għalaw x xeba kullldarba li-Noorġu u x-xaanddir jrapporta limorna ta’na xeba l-stiitume, u-na ma ħallu niixnitt kelmu fil-fadarba ma’ħallem niixnitt kelmu. U għamilna grupp ta' nis, kien grupp ristret, mux da' konna nkunu, konna mitroħ, għamilna diversi reħersi, morna e, f-post kienet jisir program live, il-Bahrija, u tħalni l-għol ta' biex intervistawna maridux, u bħat tħalni l għal għal-pil-folla, kien għanna kartistratzi, irridu xandir hieles, u jinsħaffar t suffara metta' right najdna għonier, ħriġna u li u għamlu xijaxar sekondi xismu, najda ħelu għadi. Izzaw personi li kien kien ċar x-fira ta' kellu x-jaqsam ta' da. U prezenta li kien jem, Taf fmin kienu, grazzjella t-tart previ, u lu jiste desko. Ektar om, għara x-kum, di ammirazzjoni kbira li Graziella fil-sens ta' l-aspet politiko ta' xajoġobna ħafna. U lu jismem x naħseb li għahda mill-laqwa prezentatriċi l għad fi xandir. Xironija maġifiri. Allura kontet, najt iġviri, dak iżmin peċi, il-xandir kien xaħġa li mux vera kontisma dak li għetijġri, ma kollox, kellek il-kap ta' xandir, il-lezzjonijiet fuq il-televizjon, t-sat-immaġinadi biex jgħajdilna l-il-maġoranza taħdem motu, mux motiħor, Issa fost l-ħrajn semmejt jena għedhi ċertu deċizjoniet li k'nijt t-tihda għizmin. Is-salum il-ġurnata għanti għedha kemmit t-tihda t-deċizjoni fil-konfront tal programm tijak Xarabank bank fejn wara għara kollox issa spiċajt bla program Xarabank bank fuq il-xandir nazzjonali. Tħoss forsi l-istess reazzjoni li l-istess azzjoni li saret palma k'nijt jisir fil-passat issa u Nispera Nispera li leħ, nispera li leħ ġivjeri nispera li le. Maħna għodna u għadna, għakem okay, maħna xandir xara bank inkompluħ, in bċimot, mod illi e, e, independenti, accountable dejjem, għatma kserna liġi, għatma stabna ħatja ta' zbilanċ, pero namlu għahna, mħu għatċaħti indaħlinna, U meta xin il-momenti vera zari li provaw, għna dejjem nir-rezistu. U di xi ħaġa li nixtieq ninwassal ber-mester l-programm tiegħek. Jekk naraw x'għed jiġri anke politika li f'Malta, tinduna li ħafna drabi ġraw għax in-nies tal-madwar ċedew. Qalu iva, jekk kienu l-pulizija għalu, okej, ta' iva, għax qal li ta' fuqi. Mentri fil-verità jekk int għandek prinċipju u tirrispetta lilek nifsek jekk ma taqbilx il-Ministru hija biex ta' mè ħaġa ma taqbilx jgħid tajjar il-dak, kontra l-prinċipju tijak. Ta' miliex. Mux tal-li ma' ta' tal-li biex bil-miktub ikollok li jinti ma' bilċ ma' dik il-deċizjoni. U jek kunx ħagġa gravi, għandek l-obligu għanzi li t-rapporta, tegli il-ministru tijaj, jew il-boss tijaj, jistat kunan ka' fil-kumpanija privata. Ekkawnti di l iż-żel daw. Jiftakar dak l-ekkawnti, il-li jgħat darba l-ħares għat jieġi fitrabi l-boss. U da mill ewwel idu fimli da u kien jagħmelhom ta' jkun konta. Innotaw xi tiġri bħalissa. Ħafna nies li qalu iva illum qed jiddispjaċewhom qalux leh. U dan huwa naħseb it-talima li għandna nieħdu minn din l-istorja li għaddeja, politika li bħal bħalissa. Jekk għand u l-istess il-messaġġi u l-emails li tibgħat daw, ejt ma' kull email li tibgħat u kull messaġġ daw jafu jispiċċaw fil-media. Peppi, Pħala persona, peppjazzu pardi, għad kont maġina li xarabank, għaj spicċa ekk? ħaj spicċa għek? fuq xandir nazjonali ekk, jizu su minnajr maqal saħħit? Eħ, għaj spicċa ġvili, lele, ħasra ġvili raġtaqt, l kun naf, għu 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 speċjali, dikti għu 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 Forse għu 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 bil-program, li għasra. Is-manim biex n'kunonest ma' norbot għalbi maġħej għalif man n'jess. M'għurinu, program, karotza, ma' u bajn, matanċi matanċi għalbi fil fat meta ċeħġa s-sinu biex n'bidlu l-karotza, men bdajli, taħġi u tafsan idħaxa, nim-missi karotza ma' jisa għajt sajt l Mandiċ min dawla affarijiet jenna speċi. Allura, għamindak li ta' sena, issa nħarsu l-qoddim. Forsi l-aktar avveniment li t importanti fil-karrera tiegħek sa' issa jenna id-wek. l ura l l aktar avveniment li tajt li jispikka? Jek jizħaxini fuq program, nejdlek il-program li għadni ma' milċ. Aċ vera d-deme k'nħarsu. Kun dejjem tħares il għadni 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 Ovvjament kienem programmi me meta morna Twin Towers. Int għajna ma dan innannu illi kellu d-neputi, nannu malti, malt Malti, ġifi kalleja, familja kalleja, illi kellu d-neputi illi kien għadu l amerka di, għadu kif jibda l-ewel ġurnata fi xolti għaw, ġo uffiċu fi Twin Towers. U daqjat fuq il-telefon mi għaw biex jisaxe kif sejjer l-ewel ġurnata u jitħol l-aeroplan, eżat ġottorri, eżatt fil-solar li kienem dan u fdaqqa jaqta, u ovvijament dan xara jil jidħol l-aeroplan, s ma jitek ċ'ans U tara jek ġiviri meta konne mek rajna ħafna malti, jow li kienu ġew u ħarbu jow li t-telfunni, jow kienu fuq il-bejt u l-aeroplani għaddejn, dik kienet esperienza kbira u tibqa xom il-riħat għal-mejtin tinsiex hekk hemm mietu nies jiġifieri aħna wasalna ftit ġim Il-gwerra tal-Libja ta' dan l l-istess li tara n-nies madwarek u tibża. Għaxi, inti veri jkollok il-kuraġġ, ikollok il-kuraġġ għax tibża, ma' ġifieri. Jekk kien semmi ġifieri, hemm morna l-Vatikan għall-ewwel darba minna live program minn l pjazza tal-Vatikan. Iġifieri jiġi l-Arċisqof u jgħidli il papa li għal-il-kond baxullu, naqrax jgħaddu l-kamro tipprova prova jistrieġ, konna di kukor, kire ta' xita indim, dipurred minn fit-tiqaf, kif bdejna l-programm, live life fit kwart, es l-programm, eżatt kif nispicċaw, na' jittit la' sigla jgħi għi Għi biex l-expertxik da qonedna... Għi s-għi bħudkina t barka. Barka, farra barka għine. Kallek fursi moment fħajtqa fiħħasietqa imbezza, għuqċolok partikolarment fiħħi kontat għi s-niħi għawijen. Darba kodat namlu program liktar wahda, d-dit kem trit kelli u nis jibbatu li dit trit anonimi u jeddu ni u bil-mabda. Da uffarit insomma li għaddim innom kull min ikun etjamel da xħol. Pero wahda li kienet rek d-għana u biex najt il-veta, kienet, da konna se namlu program tal-uzura, konna minna investigazzjoni fuq nies illi kienu jeddu njess li għandhomitu għom, datta fxie ġifiri uzura, tis sellef 100 euro u f-sena kolloktati 10.000 ta' etnajdu, għaxie l-dantku, per eżempju, 100 euro kull-jum li t u bħat t metiej u 200, 400, u t-ġi t U u t-teddit u x-xabat li jaqala daw in nies r-stejjer tal-wax ġiviri. U daw minna fedekazzjoni ta' par sekonna u jħed minn daw il-dan u da' beda jeddet u għek u da' u ovvjament aħna għamilnija biex nħolġu għaw ner ma' najdux minn għax dak u għal ta' għana imma najdu smadir ħagġa għed t U ġurna ta' qabel ġewalina daw indunaw li konna ħanna ġiviri ġew bil-armi. تحت ال... تحت الدرجة الغالرية دينار كون بزاي لا هريش له سبب ومش بس تبزا ليك ناس تبزا ال مش على هاد البنك عين على هاد أنا دي من من حد مية عياف متى يصير في فوق كونفرنس وياك ما نشوف مرة برو في يطلو بريكلو لو المنا من المورين أم بات بدربا متى كنا سيدين ليبيا كنا سيدين مندي من تخدمانا

ma ma Ok, nifem li xoħli ma ma tistax tmur xaħat minn kom għal menu biexak fil-kas ma tmutu u Ok, nistra vera. Fil-fat konna d dġidajna li mburijen u ma t-iġi xie. il-bizzo ta' tfali li jibżaw. u għal li u kol l-aspet. Issa, jena anticipajt f mid-domandi li s u fost l ħan istidna k-segwi xaħġa fuq il-mobile. Ja. U bat-wara n-diskutuwa. Mela, għan. Kilem ħafna, ma' wahda mill-li ma' n kienet, meta morna l-gwerra fil-Libja fl-imkien. Kin konna jina u Walwyn, kamera person, u kienet ġima fejn naturalment l-adrenalina kienet kbira. Imma peppi kien imwerwer. Im Kemm ħabba l-ġenituri tiegħi u u ovvjament appartijiet ieħu ħsieb n kellu lilna li konna jien naħseb kelli 22 sena. U da morna biex tħanna morna t-Tunezija u mit-Tunezija u bad kellna nidħlu l libja għaliex l-ajruport kien magħluq. U da peppi tant kintens f'u għahda mill-ġranet li għom niklu, konna f'u għahda mill-lokandi għaber l-Libja, konna t Tunazija. U dan, tant kien mux f'siktu, għandu ħabta jaqa. L-malleqa morna namru f'fatajib, l-tare l u ġibdilom il-mejda kolla. U aħna f'għajna noċow minn flok panik jajna xseta u u kien għadu panik imma il-raġu er u l-nissit tara n-nissi panikja għaxat jera u l-darraġel mal-art. Mura jidil li kien, kien peppi ta' euh, xaraban kemmek u xkienet jgħamil imma u battara li kien għadu vera tens, kien panikja tafna kien moħu xħajġri. Momenti uħar me ta' konna diħlin il-ġobani walid, fejn kien għamil Warzone per eżempju. Aħna nitċajta u nipruvaw għaw il-moment imma u. Literalment kien serju kwetat

Uħut taħseb li forsi ma jifmux li sfidi li anka jaffaċaw il-prezentaturi, anka f-xol ġurnalistiku, dan għara kollox kien xol ġurnalistiku. Taħseb li forsi malta għadna ma nifmux għajna id ċertu riski li jittieħdu għal ċertu programmi u għal ċertu xol? Naħseb il-nis mu manti għom xtor, ta' ma japprezzawx xkem t-ċol biex ta' għamil program, ta' finti għax u ta' fil-newsroom, ta' fxit fil-ser, ta' 3 minuti, jaffi għodlok 3 tijem b'tlet minuti, tlet jien, iva, jek ta' għamlu sew, jek ta' riċerka, jek ta' dit jaħta, jħod l-ok tlet jien. Imma nifim għadijax, n-nies ifimni, mux għedin maħna biex kunu jgħafu xinħana għamlu. Jimmeta ta' id li n-nies xikultant, mela, n-nies li ġew f-xarabank, miet ta' n-nies li t-kelmu f-xarabank, kienu njess, li ħad għatmat għom ċans jitkellmu, kif nipretendu daw li għabdu l u jkun li għafu kif jartikolaw l-affarijiet, specialment fil-bidu. Allura, ovvijament, ma jafux, għax ħat ma ċans għom iċċans, għax kien jitkellem fi Imba Imbat iktara l-istoria da xara, bank bil-mot il-mot tibda tinduna induna li n-nistez bdew jitalmu kif jitkellmu, kif jizommu, fil-qosor, fil-qosor muxa xe kur marridu għobx jitkelmu, xa t-kun emnis jitkelmu. Jekk il-dak nħalliħ 5 minuti jgħajt, inkun għet mil-ħin tal-persona l-ħraċ ma jħraċ jitkelle. So, u bħadbdew jindunaw memx għal-fejtajt l-istoria mill l-bidu ta' ħajtek, t-repetix dak li fil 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 u tirrepeti te, u tsema, ta' qabla għabma l-fej ta' ajda per eżempju, imma n-nissi ġifiri, ta' fxna finajt, li f'dasnin kolla, ħatqat ma' xaħġa, li ben l fuq xaħat. Għal kemmi gbira di, ġifiri, daw, lajf, għaxina maħna kolla la' f'zaw għabir, daw klimu miċaw, issa xmi id-defendu konna namlu għaċara, ġifiri maħni biex noddu naddu ġuri l-nies, għedin jem biex niddiskutu. Nidġildu l-argument, imma mux il-xurxin. Issa, għedsemmejtint, nidġildu l-argument, izda mux il-xurxin, fost l l-opinjoni tijak juħol u ċertu kontroversja. Ent tarak bħala persuni li toħloq l kontroversja ġili ma t-tesprimi li l-ek n-nifse, kol kif tħares li ħafna darba nħarsu lejk li inti bħala persuna jena jgħidu għek jek daqqa taħalta, ta' fil-dura tajt jgħid l-esnaqla daqqa oħra Bħala persuna inti, meta meta ikollu kejra jgħidu dis-sentenza jgħidu kif tħossok? Le, għan nibda minna u forsi dak il li naqla daqqa taħalta u ndawar wicċi kif jgħid ġesu Kristu, d-bux faċli, pero ħankun onest. Dal-ħar snin, l-importanza tal imħabba ħafni u l-importanza li taħfer. Ġifiri li jinti tkun hieles, bita taħfer anka l-minna l anka f'dak il-moment. U tħobbu, ġifiri danu n nisrani mux li taħfer biss, imma li tħobbu, li tħobb l minet t-jobodok. Diffiċli, jien n bil-mod, bil żmien bil-dbatija, imma bat-metta ta' Tħossok, Et it-tir kif jajdu, l-ittrilet et it-tir. Tħossok kek mimli, mimli mħabba, jina mill-mħabba jgħja, apparti l-mart l-mewt, l-mħabba soluzzjoni ta' kollox, fid dinja ta' kollox. Allura, allura jgħjimmet jajruni um, perempju per eżempju kienem xaħat il-likiteb, nati għaxar terre f-euro biex jgħakdu l-peppjazzo soppardi fuq l-internet. Rajta jgħjina, pero l-polizija għadu għabissarieta, u għaparieta bħend għamilħabsa li veri jim meta meta li jatt il-om il-ħat l ħabs min ħabba fija, anyway ma nammix fil-ħabs laqqaz u spiċċaj biex ċem il-persuna il-li ksina akkużat battu fl-akħar u għatlu isma jina sen iġeni u sen iġeni xet favortijak mort għet li da mux vera li t li da il-rabja da s li kidditu fuq l-immigranti u l-maġistrat kien għalis maħallu jina jisaw għalik il-ħabs u mulda mraċ Peres li kien għu peppi għu għet jitkellem dal mot u għek. Sen euro, 1 euro ta' jimman iċtik għom bidej xurġi. U dal persuna għu jina sirna ok, ma xurġin. Xa kiku battu l-ħabs da' għim. xkonna sen jindu pala soċeda. Dak kien juħloġ iktar il-rabijat minem għalija għal-kumplament.

Merba l-ura għal-program profili għal kompliftit fuq dak li tlaqna jena jidu għek. Semmejt il-kwistjoni tal-immigranti. Reċentament di kontinuament għan għum f-pajizina diskussjoni dwar l-immigranti. Met inti jena l-idejja tijak jena jidu għafna drabbi mish mil-quwa. Meta għanka għajt stqarija fejn fos l-ħrajn biex in-nies jilqgħu l-immigranti f'djarhom, ir-reazzjoni tan-nies kienet kiddite ankali li forsi mhux biss sajru lilek iżda anke jgħiru lill-familjari tiegħek. Fim li jekk ngħidlek li ma weġġajtx inkun qed nikdeb u ovvjament l-iktar għax weġġaw il-mara pereżempju u jew dawk ir-ritratti li tella u hekk dawk fimti immuntaw ir-ritratti ma kinux vera, ma ovvjament dawk iweġġgħu ku ġieri. Però mendi ġifieri tgħidli biex inkompli, mhux tgħidli nieqaf jew hekk għax kieku nieqaf. Anzi, kważi kważi tinkoraġini u tħeġġini anka meta jien inkun se noqgħod ftit iktar kwiet. Le jien nafimni ma jtinix. Ta, ma niprova vera ta' niprova. Fili min jaħseb li jien nagħmilha biex kun kontroversjali ma jafnix. Anzi prova mhux vera, imma vera għandi ħsibijiet jien li mhumiex ta' kulħadd. Ma s-somx li l-ħlura. Le, u ma n-għoċ l-ħlura, specialment metta naran ġustizji li kifet l-ħabs palissa. Jib t-istat u vera, jimma konġi l-ħabs u mandi l-ħatti l-ħabs imma b'da' Xorta daw kien ħaristi bħala pala ħuti, pala missieri, pala pala jommi, pala tzija, pala xaħat illi. U ħanajda, ħafna nizdi għattakkawni, specialment fuq l-ħabs. Tiskanta kemiċan iċemplu li jġru, meta xaħat minn tal-familja jidħol l-ħabs. Għax daħfna n jibdew jattakkaw il-ħabs u l-ħabsi. U ma jkunu jafu l-ittifel taħħom, l-ittifel taħħom, edha t drogi. U għax t-ħu drogi mandiġ bizziet flus. U għallu għatisraħ, u t l-ħabs. U bħat emmek, f'daqqa għadha jkunu jriduni, n u disħana kolla, per eżempju, ċempilli għed, għallin konna l-għalek taħpep, għallin, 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 għalli meta kont bint li għandu jkollom l-air condition kem lajk l għalli sħana, e, li t dik, li, li ta' minn alfe, l enormi, għalfe, għalfe id il-vendikazzjoni. Mux bizzet, jinnemmen għandak iż-zomom bot minn liberta, għalli tejnom jħobbu l-lom infusom u l-ħattijħor, u jriformaw, dik di korrajt, Ma dak bis, kastik kbir, jek toħodlok il-liberta. Diġa toħodlok ħafna, emma l-fejn i ruħna, Imma l-fej, li minnet jitħol il-ħabs waqt li jatinkel mek. Kulladu ma melxiej titfaw fil-kamra tal-kastijk, għak bitbezzaw. Ta' mnaħ, daw mux għaffarijiet, daw mux għaffarijiet, sorri, ta' gvern, ta' xelluk. Ta' għaffarijiet, ta' gvern tal-lemin. Il-ħabs jitta' malta bħalissa l-ħabs. Uwa jirraprezent ta' gvern li kun tal-lemin. Mux ta' xelluk, walek tiskandalizza ruħek, iktar u iktar. Peppi, biex forsi anka naqilbu ftit it tema Kemmi kruċiali li kollok il-familja warajk għafna li forsi il-mara dajem tkun warajk raġel. Parenti u koll mux biss għandek il-mara, għandek u koll il-tifele. Kemmi kruċiali l-appoċ bidaħatahom, ġili rajt fosloħrajnina, jina t-tifel nċertajna friends fuq Facebook, ġili anka wara anka l-appoċ tijaw per lejn il-papqa tijaw, ġivi kif tħossok il-lum il-ġurnata li t-tifel tijaw. Ekk, le. Ovvijabħal kull bessir, proud għafna bieħ. U ġili, meta kien kiteb, per dak li għedtajt inti, ma konċi da għu kien vera kpejt, meta għajta, xek. Konna d-demin għafna tensjoni, u vera kpejt, għaxħasajt. Illi b'dak li provajt nizraġo fiħi na għombu, bħuġ d-demfemu, għaxħi ġiġi. ma' kif id-da? Satil ta' għamja u duk għallek dil-ħaxħaf. Imma bil-mot il u stess kjem importanti li għahna nipprovaw nifmu nifmu in-naħa l-oħra min jaf xi x'inhu ġej dak ir-raġel li qed ikun ir-rabja tal minn min jaf x'i sema, min jaf x'aħseb li jien, taf kif u daqna verità. Mendi l-intervista kienet qalet le jiena mhux wara ħejat u ddiemu. <laughs> qalet kienet vera apprezzaj. Peppi, intfos l tħallim tħallimpat fuq kol fuq numru ta' persuni oħrajn. Ħarġew nduru li fej bienu, għara ftiċ wara bat għara partikolari li tiftakar li għeglek Peppi u kif kol kif intħares Li Peppi għalija kien il-bniedem li fil-media literalment sawwarni u għanka għallimni dak kollu li għafi. ġifri, u persuna li ma jiddeja anzi da kollu li għafi U għallura konti nħares lejħ il-ħinijiet għall għattajna fl-imkien ir-għadna b'kejna tħakna. Għallura, naturalment, jgħem bonduni, kujna nsa jgħahru għek il-missir -il -il l nħares lejħ u li dejjem niprofa nimitaħ fit-tajjab tijaw, mod speċjali meta taqla daqqaw kwaċi daqwar biex taqla daqqa -da l -ohra. U apparti minn ek ħagġa li dejjem zammejt f'moħħi meta kien jgħidli, u ovvjament minn Peppi li kellu suċċess kbir fil-medja, kien jgħidli dejjem meta tkun tiela t-taraċ, dejjem zon f'moħħok li waqt li ħatkun terġa nizel t-taraċ, ħaterġa t-iltaqa ma dawk l-istess nis. Allora għaddejjem il-rispetta l tul-ħajtek, tara l-ħat dubbin, għalix inti waqt li għattitla darba ħaterġa t-inżel. Allora importanti dawk in nisa terġa tilta għamaxu. Dik xaħġa l-inżomma f dejjem, apparti għaffariet uħrajn u prinċipi uħrajn. L-emozjoni li t-għajem fik klip pal dik. Ovvja, u għedha nara pal nis pal fejbjen li bravo ħafda fejbjen u imma u. Imma metta ta' għaxħawad niftit, insomma, għax jemozjonaħħaġa bħal li speċi dinduna li dak provajt nizra uġu fijom. Għetjat il-frott. Għetjat għadome, għadu u dik li li speċi għekspeċi nħossi emozjonat. U għafna nis li għadmu mi għaj, meta t-kellem, għaj tal-lim dil-ħagġa, mux fil-medja li ktar importanti, għax tal-lim minn il-medja, imma li joss il-prinċipju, il prinċipju li ma tara l-ħat dubbien. Madonna, kif għaw minn imma taħt u hemm isfer. Jistanna dak ta' fuq u dak tisfejna. għadhom wara. Jien għalija l l president u nintaqam Pawlu ta' farċata. nħares lejhom bl-istess mod għandhom kariga differenti u mingħajr il-President. U mingħajr Pawlu għandna problema. Peppi, ħanna il e ġoftit ftit moru aktar mod leġġier. Fejn trabbejt? Għafna forsi jistaqse fej trabbejt. Trabbejt fiss ta' post. Il-postgurju, ġobbladek il-tib. Fej ed-din u għol. Forsi tiftakar xaħġa partikolari f'din il-lokalita' per se forsi s-tajdin u għol. Le, liktar ġan li niftakar, naħmaħxek tiftakar xintu għol, il-furijana għadni t-kelmu. Liktar ġan li mħabba li jizan populju

Jodhu fu s-sijġid barra fu l-bankina fi s-sajf. Iħfa s-sajf. Jodhu jitkelmu għek. Iħkam kienet ħagġa zabija għadhi. Mbati għaddu n-nis jif u jif u jif u jif u jif Dik vera li dik tiktar li. Ija dik kienet toġobni wis ektara. Il-ħajja d-deja u d-dijemek, il-nisif un bat iġibu l-om siġu, u dubil edaj parla uftit u jaġġu u komplu miċin. Ija l-istakem konna neħu pjaċin. Liktar plat favorittijak, Sfortunatament, aġil. L-aġil ektar li Ma' ovvijament, għad jajlek biex terqat. Sfortunatament, laqsu kem jistajku. Ma' fija bet jibqa Ta' fi ma' pero, jow ta' fi s Ta' fi s-sajjer, jow ta' fi s-sajjer. Ta' jow ta' fi s-sajjer. Ta' fi s-sajjer, jow ta' fi s-sajjer. Ta' Ikel vera tajje. Mux nafin sajje, ma din il-magna. Ta' fissajje, jina f'inħaddem din magna Imma forsi bħat fil-familja, mill-iktar jafissajja, rapaħt il-magna jina iddu għak. il-magna ta' mendi ta' fissajja. Imma l-magna ħjar minna. U liktar ħagġa l-forsi ħijanet, skużani, band favorita tijak?

għalmenu jindem għat l-ura, min laffariet li għan għafxin għamel, iġivir, niprofa, ma għamil ukoll. Issa semmi fost l-ohrajn poezija, sa, l-lirika tal-kanzunetti ija poezija, fost l-ohrajn i-publikajt tal-poeziji, dan bissu l-unu ka publikazzjoni l-ktib jismu fwawar. Ejja najdu, xie konsiste għar għolloġ dan l-ktib, naf li poezija, ma forsi xaħġa l-iktar partikolari t minnu, kifu koll jek l-qoddim forsi tippubblika xi ħaġa oħra. il l-ktieb fuq li l-ktibtu snin twali ġifieri. Huwa ku poeżiji li kienu anka jitkellmu fuq l-affajt li qed nitkellmu llum aktarhom ċertu poeżiji tajt daw kif tibgħu missa. Għax il-ħajja fimni fid-dur fejn id-dur tibqa' dejjem drabi ngħidu l-ħajja rota. Pereżempju, darba niftakar f'ċertu poeżija minnhom niddiskrivi illi il-kontradizzjoni bejn aħna li niskruplaw għax naraw wahda sidera barra u niskruplaw għax iħad barra u bħad kontrast ma dik il-mara illi għanda sidra imdender vojt ma biex titma lil-bina u dik l-inna ma t-skandalizzan iskandlu l-skandlu tkun sidera barra l idea li jissussessu għal-gbar n-nup il mentri għal-gbar u għal-indifferenza. U għal-nukqastamħabba u għal-fat li aħna jien u għal-wihed, maħħossunx responsabli li minnu fqir u għal-tortana. Id-dinja għandam zjed għal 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 Aħna id-njed biex daw ikun dik il-verita. jien u għal najt Tajjeb. Is-sataj li t t u vera t imbati kultant biex nixxi xi ħaġa nibda ngħid imma din aħjar il xi u hekk u tispiċċa trips li m'għandek bżonnhom u ma nissuġġerihomx. Però rridu nħossu għal aħna responsabbli. Darba mortna il u nara tifel. Aw raġel ġu. Alli se qalli qalli għand il-firma tiegħek. il-firma u rin so saw għax konnalmu. Isma dak il-ħim meta konnaqmet. Mien da t-tifel, meta’ kien t-tifel. Kontet ninduna li jispiċċa l ħabza, kontet ninduna da mid-dera kellu xaġa, kien t-temme xaġa missir u terġa, kien jihdu Ma konni ninduna u għatma kellem da t-tifel, jinħosni għilti il-li t-tifel li nallem jgħat il-ħabs. Bux jgħat nk torti għaj, imma parti mir-raġuni, jinkunem jienu għazgur jekk inħoss jiena ġifieri, rridu nħossu na responsabbli għal xulxin biex tal qelbi bdajt jiena qiegħda taw s mal-familja. Aħna rrajt u barra u barra bidda u l-isti ma naqbilx magħha jiena. Qed it-tagħlim, is-suġġetti kont talim? Konna għallem media studies, social studies u drama. U jiena f'mod partikolari li l-kulleġġ fejn kont talim, inti ħallejt impatt n mhux mux bis fuq l-studenti, izdaw kollu il-ġurnata, n-tiktibt, jekku il-lirika tal-istess innu tal-kollegġ ta' Santu Wistin. Kif tħoss, se kollum il-ġurnata, jinti bċimot jawiħor, f'kull serata partikolari tal-premijiet, jinti naf tal-talenti, bċimot jawiħor jinti ħatkun prezenti. Ġivra kik bie għu u li ta' peppi, ma' jaffa. Ġanna għu għu place u sfond politiku, politiku mux partijġan, politiku tfar kienu jajdu għaffarijiet importanti għax li skrips kononik buħan ikbuħan U darba kienġi retturk rettur, Frank sen li l-nominaw, Raġel u għafna, u kien għalli jina sen il-mużika, t il u jek taqra l il-klem u għal-istess għaffarijiet li nejt il-lum fuq kif tkun l-edukazzjoni jek taqra l għax, il mux valur. Niftakar

U għafna drabi tkun t wassalni u tiġi għalija. Ġirit xajart li tisboħ xarek, koloriju għariju. Darba u għed tifel fil-klassi għalli, ser id-disa' t tisboħ xarek, għax kien jasib li nisboħ abjad. Ġiveri, kien jasib li jien il li kien. kien. li Dek xieħu l-partikolari ta' jtjien fdal ħin kalla jek l-um tart, jgħu l-um iktar kmini ma' l-um sew. l l-um, għabel ma' jdoq l-izverjalin li kun fil-ħamsa, dejjem, għandi dak li għidu l-biological clock. Norqoċ xin norqoċ fil-ħamsa n-esquart. Inkunim għajem l-um il-kafe, l-medika kħiħar ritual n-hub jħiħar ħafna, għandu n-itkel mufti ta' fkifek t-izbax u l-um illi ekbirt, għan ir Ekspeċi najt, għara grazzi li psaħti, għax ta' grazzi li għomt, muxe grazzi li għatmal familja, dawk inti għom importanza kbira. ma konċe, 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 fuq iċċuċati. Fuq darba kienem konċe, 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 li, konċe, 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 Tela senjura, għabli għada xie farġet mara. Għandha kanser, it tifel għandu kanser, u rraġi li tiħamlu l-testijiet. Għattela, għattu għattin għvita fuq il-libsa ta' teċ. l-ingwit li għandek jen. l-għalla li La, jtkellin fuq xara bank, għan domanda tu għal bank. Fil-periodi li jint konti prezenta xara bank, kont tara program li tajt nerandu potenzjal li mal programm tiegħi. Kienem xie program partikolari li tajt dal program Il-program mi kolla. Jien kon najt il-team, tista' s-saqsijom, diem nejdilom, program xara bank ta' ġima ommi bis se zgur. Il-kumplament għannis, il-ridu, inħajru għom jaraw, dir ideja li għanna ħna. Rikul se jara għana, ta' Xarabank, bank ta' xiex. Ma fija jien, il-li ma tezistix fit-television, u għek għandat

jom, għax ta' il-ħsara, jow tim u t-għarin il-tim konnajdu, iċempel minn u jisaqsukom mistoqsijiet biex tenu anke kuma l-akbar kompetitors taħna għana, enu għax fil veri ħna kolla l-xin. L-axar domanda sfortunatamente il-ħin daqt jiskadi, kif timmaġina kint għaxar s-sini noħra, s ta' fira

videos u ġisi DVDs u għek ta' kull fej kont, dal-program kik u għad kienet il-rekordi jgħu poġġi podġiħu ta' mill-ludata u l-isem bil-kompjuter u għek. Ibqi għatma għalfi naħseb id-dej għan fli għadda, il-li għak inti tuqot u dak izmin u kem tkun imdejja, inti t-tħaras il dak li għadda għasab bidlu, tuħu bjaxir bieħ, dbirku u tuħu bjaxir bdaq li għamilt jemma ta' għasek, bat ħares il-qoddim. U kabiċ ta' jkun eħi lum għax meta tuqqa ta' sebħafna fuq għada, ma' tindunax. għax. ma' jesaj. Ta' xellum, ma' jesaj. Ta' xellum, ma' Ta' Grazie ħafna Peppi, vera ħad gost, nid-diskuti miak. L-istessi. Nħedġiġkom tibqaw il-segunet television, il-program profili jekka lajrit jirġekum ma'kom il diħla.